Bħala parti mis-16 il-proġett imħabbra minn Project Green permezz tal-iskema Community Greening Grant, Misraħ il-Karmelitani se jkun qed jiġi trasformat fi żmien li ġej minn żona bit-tarmak għal spazju ambjentali. Matul żjara fuq il-post mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika, Mirjam Dalli, flimkien ma' tim minn Project Green u s-Sindku taż-Żurriq Rita Grima, ġie spjegat kif din it-triq se tiġi trasformata fi spazju biex jitgawda minn kulħadd. Fil-fatt, bħala parti minn dan il-proġett se jinħoloq ġibjun biex jiġbor fih l-ilma tax-xita mit-triq u minflok jintuża t-tisqija tas-siġar u l-arbuxelli indiġeni. Intant, se tkun qed tiġi installata sistema ġdida ta' dawl li tinkludi dawl solari kif ukoll bankijiet li flimkien joħolqu spazju rikreattiv, spazju li se jkun jista' jospita sezzjonijiet tal-yoga. Is-Sindku Grima saħqet kif dan il-misraħ u spazju li jitgawda minn bosta fih dan iż-Żurrieq u għaldaqstant se jkun proġett ferm mistenni għal din il-lokalità. U għal-post fejn hawnhekk iltaqgħu ħafna tfal speċjalment qabel l-iskola, jkunu anzjani matul il-ġurnata u żgur il-komunità ħadd titgawda minn dan il-proġett kbir u sabiħ. Il-Project Manager ta' Project Green, Joseph Borda, spjega kif l-Aġenzija se tkun qed tkompli tipprovdi aktar spazji miftuħa u sostenibbli sabiex ikunu jistgħu jitgawdew mill-pubbliku. Il-Ministru Dalli elenkat kif dan l-ispazju li juta madwar 1000 metru kwadru u parti mill-viżjoni tal-Gvern li jsib spazji bit-tarmak u jitrasformhom f'żoni ambjentali. Il-ħsieb tagħna huwa li nsibu iktar proġetti u lokalitajiet jew żoni fejn inti jkollok spazju li huwa bit-tarmak u li minflok naraw li nkun qegħdin nibdluh fi spazju ambjentali għar-residenti tal-madwar però anki għal kull min iżur il-lokalità jew iżur dan il-post. U hawnhekk propju f'Misraħ Karmelitani huwa proġett li qegħdin nagħmlu propju dan.